L-Università Ġordaniża fil-Kottonera kellha tattira lejha għadd kbir ta' studenti barranin, iżda sal-lum għada Università Fantasma. Il-binja tal-Università għaddit lil persuni li ħadd ma jaf min huma u bla ebda esperjenza fil-qasam edukattiv. Dawn flimkien ma' Joseph Muscat weduna li din l-Università se tixbet leha investiment kbir beluf ta' studenti u li se tkun ta' benefiċċju għar residenti tal-Kottonera. Bħal ħafna wedi oħra din il-weda taret marriħ. Dan qalu l-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija waqt attività politika fil-każin tal-Partit Nazzjonalista f'Ħażabar bħala parti mill-attivitajiet tal-Partit Nazzjonalista għal-Festi tal-Indipendenza. Din is-sena pajjiżna qed ifakkar 55 sena mill-kisba ta' Malta Indipendenti. Adrian Delija sostna li appoġġa l-istqarrija maħruġa mill-Kumitat Sezzjonali ta' Bormla li oġġezzjona l-estensjoni tal-kampus tal-Università Ġordaniża fejn sostna li f'Bormla m'hemmx fejn isir iktar bini u żvilupp ta' dan it-tip u diġà fiha nuqqas ta' spazji miftuħa u li bl-estensjoni il-Bormliżi se jkunu qed jitilfu l-uniku spazju miftuħ li għad fadal. Kull ma jmur qed jinħass sentiment ta' rabja fost il-Maltin li qed jaraw gvern imexxi b'arroganza u mingħajr rispett lejn in-nies li jaħdmu u jistinkaw biex jaqilgħu lejxin b'mod onest għall-familji tagħhom. Adrian Delija sostna li dan hu gvern li ma pon nies tal-qalba uħud minnhom lanqas nafu min huma jagħti qart tal-poplu b'detriment tal-negozjanti u investituri Maltin li jaħdmu lejl u nar biex ikabru n-negozju tagħhom, jinvestu f'pajjiżna u joħolqu x-xogħol. Adrian Delija spjega kif il-Partit Nazzjonalista huwa favur l-investiment meta dan isir bis-serjetà u jħalli ġid fil-pajjiż biex minnu jgawdi kulħadd. Hekk għamlu gvernijiet nazzjonalisti bi proġetti infrastrutturali kbar madwar il-pajjiż u b'investiment qawwi mill-privat fl-oqsma ta' edukazzjoni, servizzi finanzjarji, farmaceutika, avjazzjoni, marittimu u ħemel ta' oqsma oħra. Dawn ħolqu eluf ta' impjiegi għat-tfal tal-Maltin u għal min rid jinvesti f'pajjiżna u joħloq ix-xogħol. Adrian Delija spjega kif permezz tad-dokument ta' qabel il-budget il-Partit Nazzjonalista se jkun qed janalizza s-sitwazzjoni ekonomika fil-pajjiż u jipproponi kif gvern ġdid nazzjonalista joħloq il-ġid li minnu igawdi kulħadd.